Malta hija bl-inqas ammont ta' twelid ta' trabi matul ix-xhur tas-sajf. Dan joħroġ minn statistika tal-Eurostat fejn studju għax-xhur ta' Ġunju, Lulju u Awwissu tal-2017 pajjiżna kellu rata ta' 25% filwaqt li l-medja Ewropea hija ta' 26.2%. L-ikbar rata rreġistrata kienet ta' 27.3% fis-Slovenja u l-Estonja. Matul ix-xhur imsemmija f'pajjiżna twildu ftit aktar minn 1000 tarbija filwaqt li f'sena twildu ftit aktar minn 4300 tifel u tifla. Fix-xhur fejn jinqlgħu l-ankri bi-sħana li taħkem, Awwissu kien l-aktar xahar li ra twelid f'pajjiżna, iżda id-differenza tal-inċidenza ta' twelid bejn it-tliet xhur imsemmija hija minima ħafna. Kif mistenni l-Ġermanja u Franza, żewġ stati membri kbar kellhom l-akbar numru ta' twelid anke fix-xhur sajfija, iżda l-istatistika tal-Eurostat imbagħad ħarġet il-persentaġġi ras għar ras. Dr. Alberto Vella, konsulent tal-ġenekoloġija, spjega ma dan l-istazzjoni ħlas fis-sajf joħloq inqas problemi. Biss tagħmel differenza fil-bniedem li jekk il-baby jitweled fis-sajf għandek inqas problemi, speċjalment ta' mart infettiv ukoll respiratorju jkun inqas fis-sajf ħafna drabi. Allura naraw li jkun hemm iktar ħlasijiet fis-sajf. Għaliex? Imbagħad tiġi bil-kontra għaliex fis-sajf in-nies għandhom ħafna xi jagħmlu, għandhom ħafna fejn joħorġu ħafna fejn jiddevertu. Anqas nies jinqabdu tqal fis-sajf. Dr. Vella saħaq magħna li għalkemm pajjiżna huwa l-inqas mill-pajjiżi Ewropej li jara ħlasijiet fis-sajf, id-differenza hija xkejkna u għall-mara li tkun qed iġġor tarbija taf toffri sfidi differenti biex teħles fis-sajf. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.